Kif intom? Illum qed nitkellmu fuq l-Ewkaristija, il-ġisem u d-dem tal-mulej. Tinsewx tafsu like u subscribe. Grazzi li jissegwuna. Ara mill-ktieb tal-Ġenesi. F'dak iż-żmien, Melkisedek, sultan ta' Salem, li kien qassis ta' El Eljon, Alla Loli, ħareġ bil-ħobs u l-inbit. U bierak lil Abram u qallu: Imbierak Abram minn Alla Loli li jagħmel is-sema u l-art. U imbierak Alla Loli li reħa f'idejk l-edewa tiegħek. U Abram taħle xhur minn kollox. Inti qassis għal dejjem bħal Melkisedek. Il-kelma tal-mulej lil Sidi: oqgħod fuq l-eminti sa ma nqiegħed l-edewa tiegħek mirfes taħt riġlejk. Inti qassis għal dejjem bħal Melkisedek. Ix-xettru tal-qawwa tiegħek jibgħat il-mulej minn Sijon. Aħkem f'nofs l-edewa tiegħek. Inti qassis għal dejjem bħal Melkisedek. Tiegħek is-seta sa minn twelidek, fuq l-li timqazza sa minn qabel is-seb, bħal nida jien nissiltek. Inti qassis għal dejjem bħal Melkisedek. Ħallef il-mulej u ma jissobx bih. Inti qassis għal dejjem bħal Melkisedek. Inti qassis għal dejjem bħal Melkisedek. Ara mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostolu lill-Korintin. Ħuti. Jien irċivejt mingħand il-mulej it-tagħlim li għaddejt lilkom. Jiġifieri li l-mulej Ġesu fil-lejl li fih kien ittradut ħal-ħobs u wara li rat il-ħajr qasmu qal: dan hu ġismi li jingħata għalikom. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Hekk ukoll għamel bil-kalċi wara li kielu qal: dan il-kalċi u l-patt il-ġdid b'demmi. Għamlu dan kull meta tixorbu tifkira tiegħi. Mela kull meta tieklu dan il-ħobs u tixorbu dan il-kalċi, intom ixxandru l-mewt tal-mulej sa ma jiġi. Alleluja, alleluja, jiena hu l-ħobs il-ħaj li niżel mis-sema, jgħid il-mulej. Jekk xi ħadd jiekol minn dan il-ħobs, jgħix għal dejjem. Alleluja, alleluja. Ara mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien, Ġesu qagħد ikellem il-folol fuq is-saldna ta' Alla u fejjaq lil dawk li kienu jeħtieġu l-fejqan. Il-jum kien wasal biex jintemm. Resqu leħ 12 u qalulu: Jibgħathom in-nies ħajmorru fl-irħula u rtietzek tal-qrib biex isibu fejn jistrieħu u jieklu xi ħaġa. Għax hawnhekk qegħdin f'post imwarrab. Iżda qalilhom: għatwhom intom x'jieklu. qalulu: M'għandniex aktar minn 5 ħobżiet u 2 ħutiet? Jekk għall-inqas ma mmorrux aħna stess nixtru l-ikel għal dawn in-nies kollha? Għax kien hemm madwar il-5,000 raġel. U qal lid-dixxipli tiegħu: Edwhom bil-qiegħda 50-50. hekk għamlu u qiegħdu lil kulħadd bil-qiegħda. Imbagħad ħall 5 ħobżiet u 2 ħutiet. Rafajnieh lejn is-sema, berrikhom u qasamhom u tawhom lid-dixxipli biex inewluhom lin-nies. U kulħadd kielu xaba u l-bċejjeġ tal-ħobs li kien fadal ġabruhom fi 12 qoffa. Dan il-ħadd hija l-festa tal-Corpus Christi, li l-kelma Latina għal ġisem ta' Kristu. Għaliex il-ġisem u d-dem ta' Ġesu huma daqshekk importanti? Biex nifhmu dan, irridu mmorru ħafna lura lejn il-Ġenesi. Fil-ġdien tal-Eden, Adam u Eva kielu mis-siġra li Alla qalilhom biex ma jiklux minnha. Is-siġra tal-għarfien tat-tajjeb u l-ħażin. Dan kien ħażin għax huma serqu xi ħaġa li kienet ta' Alla. Rridu jsiru daqs Alla. Din l-ikla ħażina waslet għad dnub tan-nisel. Ġesu kien iħobba ikla tajba, kien ħobb ipoġġi mal-mejda jiekol mad-dixxipli tiegħu. Għamel ukoll mirakli biex jitma' n-nies, bħal fil-Vanġelu meta tema 5,000 ruħ bi ftit ħobżiet u ħutiet. Ġesu jurina x-xewqa ta' Alla li jagħmel tajjeb u għall-ikla ħażina tal-Eden. Dan jurijolna mod speċjali meta jiċċelebra l-ikla tal-Eid fit-tieni qari tal-lum. Ġesu joffri l-ħobs u l-inbid bħala ġismu u demmu. Kliemu jibdel il-ħobs u inbid f'ġismu u demmu. U għalhekk meta int tirċievi l-ġisem ta' Kristu fl-Ewkaristija, dak hu Ġesu nnifsu. Il-preżenza reali tfisser li Ġesu hu preżenti fl-Ewkaristija imqar jekk ma jidhirx. Ġesu jitmana bħajtu stess, ġismu u demmu stess.
din l-ikla tajba tħassar dak li sar bl-ikla ħażina li Adam u Eva kellhom lura fil-ġnien. F'kull quddiesa aħna nieħdu sehem f'din l-ikla tajba, imma ma rridux ninsew li din l-ikla tiġi bi prezz magħha. Meta relazzjoni tagħna ma' Alla titkisser, ma tissewwiex malajr, kellu jmut Ġesu u sar sagrifiċċju għalina u għalhekk li lil Ġesu insejħulu il-ħaruf ta' Alla. Flok ħallina immutu kollha, Ġesu mitu u hekk urina kemm iħobbna. U dan jurjulna kull darba li mmorru għal quddiesa u nirċievu l-Ewkaristija. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!